Mill-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu għaddew xarejn, iżda hu evidenti li l-Ministru tat-Toroq Harun Farrugia qatt m'għandux idea x'qed isir fil-Ministeru li suppost qed imexxi. Meta affaċċjat bid-domandi ta' Net News, ħareġ ċar li l-Ministru ma jafx meta se jkunu lesti l-proġetti li jaqgħu taħt ir-responsabilità politika tiegħu. Eżempju ta' dan u l-promenat tal-imsida li xogħol fuqu tant waqalura li ma jidhirx li se jkun qed jitlesta sad-data stabbilita. Iżda mis-sorsi dwar dan id-dewmien, il-Ministru Harun Farrugia qal li qed isir xogħol li kien ilu jistenna li jsir f'botta diretta lejn il-predeċessur tiegħu Ian Burch 9 snin wara li l-Labor tela fil-gvern. Għandek ma biżżewġ proġetti mill-ħafna li pajjiżna qed jagħmel u jindirizza snin kbar ta' telqa li kellna fil-pajjiż. U għax hu evidenti li ma jafx x'inhu jiġri fil-Ministeru tiegħu, Harun Farrugia batna nistaqsu lit-tekniċi ta' Infrastructure Malta qabel ma fittex is-sokkors fil-ġurnalisti tal-Midja Laburista biex jaħrab mill-mikrofonu ta' Net News. Il-ħsieb tagħna huwa li l-lestuhom ikunu on budget, ikunu on time biex bekk il-poplu Malti jkun jista' jkompli jgawdi l-ħajja tiegħu. Ovvjament nafu. Għandek idea meta jkun Ovvjament għandna wkoll l-aġenzija hawnhekk responsabbli li tinsab magħna nistiednek tkellem lilhom biex mill-att tekniku jkun jista' jweġbuhom. M'għandekx idea ġifieri meta. Grazzi. Iktar. Il-gvern kien qal li l-promenat tal-imsida kellu jitlesta sa Lulju li ġej għalkemm hu evidenti li x-xogħol waqalura sew, tant li residenti jinnotaw kif il-makkinarju ifeċċa l-jumejn u jisparixxi għal ġimgħat sħaħ. Dan qed ikompli jżid l-inkonvenjent fost l-oħrajn fil-parkeġġ minħabba li ħadd ma jista' jipparkja ma naħa sħiħa mit-triq.